F'Kerċem Stefan Bontempo qal li kunsill lokali bit-tmexxija Laburista jagħti priorità lit-toroq wara li t-tmexxija nazzjonalista m'għamlitx il-5 toroq li kienu mwiegħda. Semma l-bżonn li jsiru water culverts biex tittaffa l-problema ta' ilma fit-toroq kull meta tagħmel ix-xita. Dwar il-pjazza ewlenija f'Kerċem Stefan Bontempo qal li x-xogħol fil-pjazza għadu ma bediex minkejja li l-permess ħareġ sena ilu. Issemma kif kunsill b'maġġoranza Laburista jagħti attenzjoni lil ħemlit ta' Santa Luċija. F'San Lawrenz Stefan Bontempo staqsal li ma raġuni l-kunsill b'maġġoranza nazzjonalista waqqaf l-applikazzjoni għal fondi tal-Unjoni Ewropea u għal Heritage Trail. Għalli anke f'din lokalità l-proġett tal-pjazza għadu ma bediex minkejja li l wiegħed iżjed minn 10 snin. F'San Lawrenz ġiet irrifjutata proposta mill-kunsillera Laburisti biex tinbena qasa tal-Pulizija, latrina pubblika u uffiċini ġodda tal-Kunsill. Dwar il-lokalità ta' Żebbuġ, kunsill b'maġġoranza Laburista lest jitlob għal fondi tal-Unjoni Ewropea biex bihom tissebbaħ il-faċċata tal-Knisja tal-lokal. Hawnhekk issemmiet il-ħemlet ta' Marsalforn fejn ix-xogħlijiet fuq breakwater baqgħu ma bdewx waqt li l-prominent f'di żona turistika tinsab fi stat ta' abbandun. Min-naħa tiegħu segretarju għat-tfassil tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista Aron Farrugia qal il-Partit Laburista irid kunsilli ħajjin li jġildu l-burokrazija.